Malta mistennija jkollha krematorju. Dan hekk kif it-tfassil tal-liġi għall kremazzjoni tinsab lejn it-tmiem u għalhekk mistennija titressaq quddiem il-Parlament. Dan l-abbozz ta' liġi privat dwar il-kremazzjoni se jitressaq mid-deputat tal-Gvern Rosjen Kutajjar. It-tfassil ta' dan l-abbozz sar wara konsultazzjoni bejn Kutajjar u fost l-oħrajn l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Umanisti. Fil-fatt flaqa fil-Parlament l-Umanisti resqu numru ta' ħsibijiet biex din il-liġi li ironikament titkellem dwar il-ħajja taċ-ċittadin tidħol fis-seħħ. U ma laqgħu il-fatt li l-ħsieb tal-krematorju huwa fuq l-aġenda tal-Gvern u saħħu li l-kremazzjoni huwa ferm irħas minn funeral tradizzjonali. Bħala assoċjazzjoni kuntenti ħafna li din hija xi ħaġa fuq l-aġenda għaliex hija xi ħaġa li tolqot lil kulħadd fuq livell personali u li tmiss il-ħajjiet tagħna, ir-realtà tal-mewt hija r-realtà li jrid jgħix kulħadd u għalhekk hija xi ħaġa li aħna nilqawha ħafna. L-ixu tal-kremazzjoni mhix xi ħaġa biss tal-umanisti, hija xi ħaġa li hija ta' kulħadd. Waqt id-diskussjoni ma' Kutajjar sar ċenn li jiġi identifikat post tal-kremazzjoni u li bis-switu tkun tista' ssir ċerimonja idonja biex tfakkar il-memorja tal-persuna li tkun għadha kemm ħallit din id-dinja. Intqal ukoll li l-kremazzjoni mhix xi ħaġa li l-Knisja Kattolika topponi, għalkemm din tħoss li kemm il-darba persuna tiġi kremata, il-fdalijiet tiegħu jinżammu f'post sagru. Hawnhekk Kutajjar saħqet li l-kunċett ta' għażla libera se jkun imħaddan fil-liġi proposta. L-iktar ħaġa importanti li aħna żammejna f'moħħna qabel ma bdejna naħdmu fuq dan l-abbozz huwa l-element ta' personal choice, jiġifieri aħna din nagħtu l-għażla lill-individwu, l-element ta' religious freedom li inti jista' jkollok ċelebrazzjoni wara mewtek ta' tipi differenti ta' reliġjonijiet, jew saħansitrek inti umanist, jew m'għandek l-ebda tip ta' reliġjon, iżda mod speċjali żammejna f'moħħna anke l-aspett ta' ambjent gżira daqstant żgħira ma jistax ikun li nkomplu nakkupaw aktar art bil-bini ta' oqbra madwar Malta għodex. Iż-żewġ naħat qablu li kremazzjoni se tkun xi ħaġa ġdida fil-pajjiż u għalhekk din il-liġi tista' twassal għal bidla kulturali fil-mod kif infakru l-memorja tal-eżist tagħna.